Il-Parlament mistenni emenda l-liġi tal-patent. Il-liġi tal-patent tagħti l-awtorizzazzjoni fuq il-prodotti u teskludi l-possibilità li kumpaniji jipproduċu l-istess prodotti. Dettalji dwar dawn l-emendi ingħataw mill-Prim Ministru Joseph Muscat meta attenda għall-inawgurazzjoni tal-imħażen il-ġodda tal-kumpanija Actavis. Imħażen li saru b'investiment ta' 13 miljun euro. Il-Prim Ministru Joseph Muscat żied jgħid li l-emendi fuq din il-liġi se jgħinu jinkoraġġixxu s-settur farmaceutiku f'pajjiżna. Permezz tagħha is-sistema tagħna tal-patents tal-intellectual property ħad tkun aġġornata tagħmel l-affarijiet ferm iktar faċli għal kumpaniji tal-generics bħal-mija l-Actavis u li għandna oħrajn f'pajjiżna li jagħmlu xogħolhom u li jwettqu l-ħidma tagħhom b'mod aktar kompetittiv. Il-Prim Ministru qal li kien fid-disejnijiet li pajjiżna daħħal il-liġi tal-patent. Permezz tagħha, kumpaniji bħal Actavis u Aerofarm kienu attirati lejn Malta. L-emendi l-ġodda se jgħinu biex kumpaniji diġà stabbiliti f'pajjiżna iħossuhom komdi, filwaqt li kumpaniji internazzjonali oħra jitħajru jinvestu f'pajjiżna. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Sar Chris Cardona ta' iktar dettalji dwar l-emendi. L-idea hi li jkun hemm tribunal illi jkun qiegħed jikkoordina u jara li dawn il-patents li jiġu reġistrati jkunu qegħdin jagħmlu ġid għall-industrija in ġenerali, partikolarment tal-manifattura tal-farmaceutika, fil-waqt ukoll illi se nindaħlu ċertu prinċipji oħrajn li ser jgħinu iżjed l-industrija tal-farmaceutika ġenerika. Jidher li emendi f'din il-liġi kienu ilhom mistennija, kif spjega l-uffiċjal għoli fi ħdan Actavis Malta Sergio Vella. Hija inizjattiva li verament ħatajn il-kumpaniji bħal tagħna jallajnjaw mal-bżonnijiet tal-lum il-ġurnata tal-industrija farmaceutika. Allora ovvjament aħna nħarsu lejn dal-progress b'sens ta' ottimiżmu kbir. Il-Prim Ministru Joseph Muscat fakkar ukoll kif il-Gvern huwa kommess kontinwament li jgħin lin-negozji Maltin, fosthom bit-traħħis fil-kontijiet tad-dawla n-negozji li se jsir is-sena d-dieħla. Dawn se jorħsu b'25%.